Il-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri żar l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika f'Malta. Tony Murphy li jokkupa l-irwol ta' President f'dan il-Qorti Ewropea tal-Awdituri qal li l-avanzi li saru fl-oqsma tat-teknoloġija u tal-intelligenza artifiċjali qed ikollhom impatt sinifikanti fuq l-operazzjonijiet tal-awditjar madwar l-Ewropa. Ma' TVM News qal li hemm diskrepanza kbira fil-mod ta' kif isiru l-proċessi tal-awditjar fi ħdan pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea. Qal li l-irwol tal-uffiċċju tiegħu huwa li jissorvelja l-mod kif ikunu qegħdin jintefqu l-fondi li huma allokati għal proġetti minn fondi tal-Unjoni Ewropea u li jevalwa jekk miri speċifiċi bħal dawk konnessi mal-ambjent, il-ġustizzja u l-edukazzjoni humiex ser jintlaħqu. The systems are totally different in all the different member states and in regions within the member states. So actually we're a bit blocked in terms of moving forward very quickly because we need the data in a structured format which is just not there at the moment. L-Awditur Ġenerali ta' Malta, Charles De Guara, qal li l-għan tal-uffiċċju għal jwettaq id-dmirijiet tiegħu b'mod effettiv u trasparenti, tisħiħ ta' kollaborazzjoni anki ma' uffiċini oħra madwar l-Ewropa.